Il-ġuri ta' Jurgen Fenek kompla bix-xhieda ta' tliet psikjatri dwar il-kundizzjoni mentali ta' Melvin Ntoma, l-intermedjarju fl-omiċidju u fuq evidenza diġitali li ġiet analizzata mill-pulizija. Tliet psikjatri li jeżaminaw lil Toma xedu li minkejja l-problemi ta' ansjetà u depressjoni li żviluppaw wara l-qtil ta' Defni Caruana Galizia u l-attentat ta' suċidju fl-2020 illum jinsab f'qada mentali stabbli u kapaċi jixed fil-qorti. Qalu iżda li huwa maħnuq u għandu bżonn jieqaf kultant minħabba l-ħsara li ġarrab fleħnu meta prova jneħħi ħajtu. Fil-kontroeżami l-esperti saħħu li l-rwol tagħhom kien biss li jevalwaw il-kundizzjoni psikjatrika ta' Toma u mhux li jiverifikaw il-veraċità ta' dak li qalilhom. Aktar tard ixxehed l-ispettur Brian Paul Camilleri li kien parti mit-task force tal-Pulizija li analizzat apparat elettroniku marbut mal-investigazzjonijiet. U spjega kif ġew eżaminati emails u messaġġi fuq il-mobile ta' Jurgen Fenek. Fost il-messaġġi li jissemmew fil-qorti kien hemm WhatsApp group bl-isem No Valletta No Party li kien jinkludi lil Jurgen Fenek, Silvio Valletta, Keith Schembri, Joseph Kuxkiri u Kenneth Azzopardi. Semmew ukoll ċett soħra bejn Fenek u diversi persuni fosthom Rosien Kutajjar, Marvin Gerti, Pier Portelli, Konrad Mizzi u Xavier Balzan. Matul il-ġurnata għamu diversi argumenti dwar dokumenti preżentati bħala evidenza. Dan wara li d-difiża sostniet li partijiet li supposti tattew setgħu jinqraw mill-ġurati. L-imħallef Edwina Grima ordnat li d-dokumenti jitneħħew mit-tablets tal-ġurati u l-partijiet li setgħu jinqraw jitattew b'tali mod li l-ġurati ma jkunux jistgħu jaqrawhom. L-imħallef ikkritikat ukoll l-imġiba tal-avukati waqt is-seduta wara li qamu diversi argumenti bejnietom. Wara numru ta' twissijiet mill-imħallef Grima hija sabet li l-avukat tad-difiża Charles Merċiqa u lil prosekutur Godwin Cini ħatja ta' disprezz lejn il-qorti fejn imultathom €50 kull wieħed. Is-smigħ tal-ġuri ikompli għada.